Teknoloġija li taħżen l-enerġija alternattiva li tfasslet minn kumpanija startup tal-Università ta' Malta kisbet rikonoxximent internazzjonali għall-innovazzjoni minn Offshore Energy 2020. Il-kunċett magħruf bħala Flask ġie xprunat mill-fatt li enerġija sostenibbli ġejja mix-xemx jew mir-riħ dvarja u ma tipprovdix provvista stabbli tal-elettriku. Dan fetaħ il-bibien għal bżonn li jkun hemm teknoloġija apposta li taħżen l-enerġija alternattiva u bekk tiggarantixxi stabbiltà fil-provvista tal-elettriku. Ek spjeganna l-professur Inġinier Tonio Santi li mexxa it-tim li ħadem fuq il-prototip għal sentejn sħaħ. Qegħdin nużaw teknoloġija li hija ħafna iktar sostenibbli u tuża prinċipji li mill-aspett ta' inġinerija mekkanika nafuhom sew. Jiġifieri aħna li qegħdin nużaw prinċipju ta' enerġija kompressata, però il-proċess ta' enerġi li inti tikkompressa l-arja dan isir fil-baħar u hekk sibna din ittejjeb ħafna l-effiċjenza. Il-prototip ħadmu fuqu ma' 7 studenti tal-Fakultà għall-Inġinerija fl-Università ta' Malta illi ħadfu l-opportunità biex dak illi talmu japplikawh fi proġett illi verament se jiswa taġid għas-soċjetà. L-ewwel studenti li ħadem fuq il-prototip saħansitra rnexxielu jtemm id-dottorat tiegħu brabta mal-kunċett Flask u llum Dr. Daniel Buħaġar qed imexxi l-bażi tal-istartup fl-Olanda. L-Inġinier Robert Farrugia li huwa wkoll lettur fl-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli li kellu sem kruċjali fil-proġett spjega wkoll li Flask tfassal biex japplika wkoll għal barra minn xtutna. Kunċett Flask qed jittargetja l-offshore sector, jiġifieri wind farms barra mix-xtut, kif ukoll possibilment solar energy offshore. Jiġifieri sorsi rinnovabbli li jinstabu fl-ambjent marittimu. L-applikazzjoni tiegħu mhux marbut biss ma' xtutna, imma kif nispjegaw iktar tard huwa marbut anke fuq skala internazzjonali. Dr. Farrugia spjega wkoll li l-istitut qed jara aktar interess fis-suġġett hekk kif kull ma jmur il-pubbliku qed isir aktar konxju tal-bżonn li jitnaqqsu l-emissjonijiet u nsibu sorsi alternattivi ta' enerġija.